twaqqfet bħala ċentru ta' ħidma pastorali u llum din il-kappella tkun miftuħa għall-adorazzjoni perpetwa. Il-quddiesa tal-lum titmexxa mill-isqof awżiljarju Joseph Galjakurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Qegħdin hawnhekk ħalluqa fil-parroċċja ta' Sant'Andrija, hawnhekk qegħdin f'kappella antika sabiħa ħafna tas-seklu 16 magħquda ma' kappella oħra dik tem dedikata Santa Marja tal-Ftajjar hawnhekk lit-twelid tal-Madonna. Insellem lilkom il-koll preżenti hawn, is-sindku wkoll, il-viċi sindku ta' ħalluqa. Nsellem lilkom ukoll li qegħdin issegwuna minn fuq it-televiżjoni midja soċjali. Nistedinkom biex illum niċċelebraw l-Ewkaristija s-sitħat tal-Għid u anki illum nagħmlu intenzjoni partikolari għall-ommijiet fjum l-omm, kemm l-ommijiet tagħna illi għadhom magħna biex aħna dejjem nurruhom rispett u mħabba u l-ommijiet li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex il-mulej jagħtihom issa l-mistrieħ ta' dejjem. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-missier mulej ħnejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ. Irrotu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil il-missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-Oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ il-mulej li għamel l-imwiet u għatina li l-istess Emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan. Flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktub tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien Filippu niżel belt tas-Samarija u xandar lil Kristu l-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fehma waħda kienu jqogħdu attenti għal dak li kien jgħidulhom Filippu meta kienu jisimgħu u jaraw il-mirakli li kien jagħmel.
kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena. U dawn bajjat kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsopob kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-apposti li kienu Ġerusalemm semmu s-Samarija laqgħet il-kelma ta' Alla u bagħtu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispirtu Santu. Għax l-Ispirtu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu ta' mamda biss f'isem il-Mulej Ġesu. Imbagħad l-apposti kienu qiegħdu fuqhom idejhom u huma rċevew l-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-Mulej. Ħajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ħajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, x'għandu s-sebħ u t-tifħir tiegħu, għejdu lill-Alla kemm inta l-biża' femilek flimkien. Ħajtu bil-ferħ bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew waraw l-emejjel ta' Alla. Tal-biża' femilu fost il-bnedmin flimkien. Ħajtu bil-ferħ Alla bnedmin dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn fost ix-xmara. Għalhekk nifirħu bih, u sultan fil-kobor tiegħu għal dejjem flimkien. Ħajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew isimgħu ngħidilkom intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuq it-tieba tiegħu flimkien. Ħajtu bil-ferħ lill-Alla. Qari mill-Littra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, il-Mulej Kristu qazzu f'qalbkom, kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja il-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkasbru l-inġiba tajba tagħkom fi Kristu ikollhom għal xiex jistħu. Jekk tkun din ir-rieda ta' Alla, aħjar tbati għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll mid-darba l-dejjem minħabba d-dnubiet u li hu ġust miet għall-inġusti biex irrasaqkom lejn Alla. Kien moti il-mewt fil-ġisem, imma ħa il-ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-Mulej. Tu ħajr lill-Alla. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-Mulej u missieru jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema,
nerġa' niġi għandkom ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom qed tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qed tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni u min iħobb lili iħobbu wkoll il-missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Il-kelma tal-mulej. Għanna l-lum l-ewwel nett il-nota pastorali illi ħriġna ħna l-isfijiet bit-titlu Responsabilità serja fuq spallejna li qed tinqara wkoll fil-knejjes f'dan il-weekend. Eżis ħutna l-elezzjoni ġenerali ġrajja ta' importanza kbira fil-ħajja tas-soċjetà Maltija. Se nażlu lil min se nafdaw it-tmexxija ta' pajjiżna għas-snin li ġejjin. Din ir-responsabilità serja fuq spallejna li titlob minna li nippreparaw ruħna sew ħalli nieħdu deċiżjoni informata. Ir-responsabilità li titlob minna li nivvotaw skont il-kuxjenza li tfisser li quddiem Alla narfu dak li hu sewwa u xieraq u nażlu dak li hu tassew għal ġid komuni u għal soċjetà ġusta. Il-vot tagħna u tweġiba l-mistoqsija fundamentali x'tip ta' soċjetà irridu nibnu għalina l-koll u għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Ir-responsabilità li titlob minna li nażlu persuni ta' integrità u għerf li ħadnu jgħozzu l-valuri etiċi li nemmnu fihom. Ewlieni fosthom u l-valur tal-protezzjoni tal-ħajja umana f'kull waqt u tar-rispett lejn id-dinjità ta' kull persuna ixini ir-razza, il-kulur tal-ġilda, il-ġeneru u reġjon tagħha. Inħeġġu l-kulħadd biex nitolbu id-dawl u l-għajnuna tal-Ispirtu Santu ħalli nkunu nistgħu naqdu dmirna b'responsabbiltà u nagħmlu l-għażla tajba. Nitolbu biex fi kliemna, inkluż dak li niktbu fuq il-midja soċjali, u femmilna nkunu mmexxijin dejjem minn spiritu ta' dialogu, ta' rispett sieħ lejn verità u stima lejn xulxin ukoll lejn dawk li jaħsbuha differenti minna. Natukom il-barka pastorali tagħna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu għal darbtejn jenfasizza il-ħarsin tal-kmandamenti tiegħu. Jgħid jekk tħobbuni ħarsu il-kmandamenti tiegħi. Mbagħad fl-aħħar min iżomm il-kmandamenti tiegħi u ħarishom dak hu li jħobbni. U qed ikun ċar Ġesu illi meta aħna ngħidu li nħobbuh mhuwiex sempliċement kliem li ngħidu u nieqfu hemm. L-imħabba lejn Ġesu mhix sempliċement sentiment li nħoss. Ġesu ma jgħidx jekk tħobbuni oqgħodu ammirawni. Laqas jgħid jekk tħobbuni bżgħu minni. Imma jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. Għaliex il-kejl tal-imħabba lejn Alla u propju f'dak li nagħmlu. Li nagħmlu fil-ħajja tagħna, l-għażliet li nieħdu fil-ħajja tagħna, hemmhekk qed nuru kemm inħobbu tassew il-Alla. U aħna nafu li meta Ġesu ġie biex jiġbor il-kmandamenti tiegħu ġabarhom propju fl-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. U qal dawn it-tnejn juru tassew il-kmandamenti tal-Alla. Issa jien nixtieq
li naraw ftit fil-prattika dal-kliem ta' Ġesu. Għax meta qed jgħid jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi, mhix qed jgħid xi ħaġa illi qiegħda flajru, imma fil-prattika fil-ħajja ta' kuljum. U ħanna tiġi eżempji mill-kmandamenti ta' Alla illi aħna nafuhom u li tallimnihom meta konna żgħar, imma li għadhom jgħoddu ħafna għal żmien. Jekk il-mulej jgħid fil-kmandamenti tiegħu biex aħna ma noffendux lil Alla bi kliemna, ifisser li jekk veru nħobbu l-Alla ma noffendux bi kliemna, noqgħdu attenti illi meta nsemmu l-isem ta' Alla u ta' Ommu Marija nuru rispettu mħabba. Ġieli jkun hemm min jgħid imma jien hekk magħmul noffendi. Mhux magħmul hekk, għax Alla il-ħadd ma ħalaq joffendih. Sirt hekk ma' żmien, u kif sirt hekk ma' żmien għamel ħiltek biex ma tibqax hekk. Illa għaliex l-offiża lil Alla li hija tant komuni sfortunatament fostna hija ħaġa verament kera. U ifakkarna jekk tħobbuni toffendunix. U magħhom ukoll meta tngħidu toffendi lil Alla, irridu ngħidu anki r-rispett li għandna nuru lejn xulxin. L-istima li għandna nuru lejn xulxin fi kliemna. Hija sfortuna li kultant bi kliemna b'dak li nikdbu u ħansemmi speċjalment anke l-midja soċjali. Nitkellmu b'mod li ninsulentaw, inweġġgħu, kultant nikkalunjaw il-xulxin. Hekk isu hawn min jikteb u mbagħad forsi xi darba jaħseb. Qabel konna ngħidu taħseb qabel tikteb. U hawn min jikteb. U sempliċement dak li jġih f'moħħu. Imma tista' tagħmel ħafna ħsara. U m'għandniex aħna bil-kliem tagħna inweġġgħu lill-oħrajn, ninsulentaw lill-oħrajn. Illa għaliex hemmhekk nuru tassew bil-mod kif aħna nitkellmu fuq l-oħrajn u l-istima li nuru kemm inħobbu tassew l-Alla. Jekk nieħdu pereżempju l-kmandament ta' Alla li nirrispettaw lill-ġenituri tagħna, weġġaħ il-missierek u l-ommok. Kemm importanti u llum qegħdin nagħmlu proprju jum l-omm li nuru rispett lejn il-ġenituri tagħna. Li anki meta jikbru, anki meta forsi tonqoshom anki s-saħħa u ikollhom aktar bżonn aħna nuru l-appoġġ u s-sapport lejhom. Hemm fir-rispett lejn il-ġenituri tagħna qed nuru tassew kemm inħobbu lil Alla. Jgħid ukoll kmandament ta' Alla la tisraqx. U aħna nafu illi l-onestà, l-integrità hija importanti ħafna fil-ħajja tagħna. U nuru tassew kemm inħobbu l-Alla meta aħna inġibu ruħna sew anki fejn jidħol il-kuntatti mal-oħrajn li aħna qatt ma nfittxu li nigwadanjaw minn fuq ħaddieħor b'mod inġust li nisirqu bil-miftuħ jew bil-moħħbi l-oħrajn. Jgħid ukoll kmandament ta' Alla la toqtolx. U aħna nafu kemm hija importanti din, speċjalment meta naraw anki il-gwerra li jsiru li jriduċu isu l-qtil bħala xi ħaġa hekk. Tibqa' għaddej, isu kważi logħba kultant hekk. U jkun ġustifikat kultant minn ċerti nies, jgħidlek imma hemmhekk iridu bil-fors hemmhekk jibbombardjaw biex inti tolqot il dan toqtol il-kumplament tan-nies. Għalhekk kmandament Alla la toqtolx ifakkarna kemm importanti li aħna nuru rispett lejn il-ħajja ta' kull persuna. U niftakru wkoll illi la toqtolx joddejjem
Ir-rispett u l-protezzjoni tal-ħajja umana dejjem. Ma sax ngħid jiena veru ta' toqtolx imma billi jekk xi ħadd ikun għadu ma twelidx, ikun għadu fil-ġuf, hemmhekk nista', ma tistax, la toqtolx. U hemm nuru tas-sew kemm inħobbu lil Alla. Il-kmandamenti kollha nistgħu nsemmu wieħed u waħda illi dejjem lilna jgħinuna biex aħna narfu kif meta inħarsuhom qegħdin nuru tas-sew li nħobbu lil Alla. L-istess meta jgħid ma tixix falz li aħna l-kliem tagħna jkun kliem veru li jirrispetta l-verità bħalma qal hawnhekk Ġesu llum l-Ispirtu li jagħtina huwa l-Ispirtu tal-verità. Jekk jiena il-gidba lija hija ħaġa komuni, jew nikdeb għax jaqbilli, qed nuri li ma nħobbx tas-sew il-Alla. Dal-kmandamenti Alla tahomna mhux bħala ktajjen jew bħala pis, imma bħala għajnuna biex ngħixu ta' nies u biex noħolqu soċjetà fejn hemm rispett lejn xulxin bħala nies. Nirrispettaw il-xulxin. U għalhekk huwa sabiħ dan il-Vanġelu tal-lum li jfakkarna biex aħna nagħmlu ħilitna ħanħarsu l-kmandamenti ta' Alla illa li hemmhekk nuru tas-sew kemm inħobbu lilu qalbna kollha. Ejjew nitolbu l-mulej illum niftakru il-kliem li kien qal Ġesu mhux min jgħid li mulej jidħol fis-satna ta' Smewwiet imma min jagħmel ir-rieda ta' Missieri li hu fi Smewwiet. U nitolbu din il-grazzja li aħna nagħmlu ħilitna bil-limitazzjonijiet tagħna, bid-difetti tagħna li meta niżbaljaw nitolbu maħfra il għaliex il-mulej dejjem jaħfrinna imma jagħtina din il-qawwa biex nagħmlu ħilitna ħalli ngħixu tas-sew il-kmandamenti tiegħu u hemm nuru tas-sew kemm inħobbu lilu b'qalbna kollha, b'ruħna kollha u bil-qawwa tagħna kollha. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed missier li jista' kollox li ħalla is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-Smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wies kont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew irresqu il-mulej it-talbiet tagħna fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. U mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna narfu dejjem inħarsu l-kmandamenti tiegħek u hemm nuru tas-sew kemm inħobbu lilek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal din il-parroċċa ta' Ħalluqa, għal din il-lokalità biex inti mulej tkomplitejn il-daw kollha li qegħdin jagħtu semhom hawnhekk bi sħiħ għal ġid komuni nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-ommijiet kollha biex inti mulej tgħinhom jaqdu din il-missjoni li fdajtilhom f'idejhom, nitolbu għall-ommijiet li għaddew għall-ħajja ta' dejjem biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbu għal-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għadaw kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Nitolbu wkoll għall-Papa Iljun li l-bieraħ ċelebra l-ewwel anniversarju mill-ħatra tiegħu bħala Papa, nitolbu mulej biex tkompli tgħinu ħalli jaqdi il-missjoni li fdajtlu fidejh b'ħafna dedikazzjoni u ġenerożità nitolbu. U nitolbu għal dawk li għaddew ħajja ta' dejjem biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jitla quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nofrulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda feħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Addis, addis, addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-armija l-glorja tiegħek. Wasalna fil-għolis asmewit, birek il-ġejt semin mulej, wasalna fil-għolis asmewit. Addis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dosija, għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek kulej. Xandru fer għamliti, nistennew sama tiġi gloria. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqazzhom Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla mis-Sidi tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu t-talba li taqadna bħala familja waħda u liet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Affrinna dobietna għal ma naffru minnu ħati għalina. La taħanix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi trubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf talla li tneħħi trubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf talla li tneħħi trubiet tad-dinja ħna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Ma jsoqlix tibħor s-saqfi, feres waħda u ruħi tkun infejda. Jisem d-dem ta' Kristu ħesuni għal-ħajja ta' dejjem ammen.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti iġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u mla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Amen. Ixtieq qabel il-barka tal-aħħar nirringrazzja ħafna lil kappellan Fader Michael Zammit, il-kappellan ta' din il-parroċċa, u nitolbu għalih fil-missjoni li għandu hawnhekk bħal-Luqa. Ingrazzja wkoll il-Patrick li uħsib din il-Knisja u xekk. Lil Jacob ukoll tal-mużika sabiħa li tant tmur tajjeb ukoll f'dan l-ambjent u li dawk kollha li jenuna biex anki din il-quddiesa tista' tasal għand tant nies illi qegħdin jew waħedhom jew l-isptarijiet jew morda jew anzjani ma jistgħux joħorġu. Nitolbu speċjalment illum anki għall-ommijiet illi qegħdin isegwuna li forsi ma jistgħux joħorġu mid-djar tagħhom jew qegħdin rikoverati, nitolbu ħafna għall-bżonnijiet tagħhom. Il-mulej magħkom. Jek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj l-Alla. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kappella ta' Santa Marija tal-Ftajjar ġewwa Ħalluqa. Nitolbu. Madonna, nitolbuk tbierek, issaħħaħ u tieħu ħsieb lill-ommijiet kollha u lil dawk li qed irabbu. Ilqa' fi ħdanek u għati l-mistrieħ ta' dejjem lill-ommijiet kollha li jinsabu f'dar il-mulej. Dan nitolbuh lilek Missier Ħanin bi Kristu Sidna. Amen. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji issibuhom dejjem fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-koll il-jum it-tajjeb mimli saħħa u barka mill-mulej.